Soldanis kien jaqra ħafna. Qatt ħassu waħdu meta kien joqgħod Għawdex. Għalkemm de Soldanis fi tfulitu intbat Malta biex jistudja l-Latin, il-filosofija, t-teoloġija u suġġetti oħra u fl-aħħar 7 snin ta' ħajtu raġqat tagħhom Malta wkoll minħabba li inħatar bibliotekarju, il-biċċa kbira ta' ħajtu qatt tagħha Għawdex. Lil-Għawdex kienu ħobbu tant li waħda mill-ewwel kitbiet tiegħu kienet proprju l-istorja ta' Għawdex. Kien iħobb lil-Għawdex imma wkoll lil-Lawċin. Fil-fatt kien mitħla sew tagħhom, kien f'kuntatt dirett magħhom, mhux biss għax l-istil ta' ħajja kienet toġbu, illa għaliex kienet waħda sempliċi u għal daqstant għalih kienet moralment safja. Imma wkoll it-taħdit tagħhom kien jogħġbu biex ma kienx imniġġes bit-Taljan bħalma kien dak li kienu jitkellmu l-Maltin li joqogħdu madwar il-port. Fil-fatt din hija waħda mir-raġunijiet għalfejn kiteb id-dialogi, għalfejn kien l-ewwel wieħed li ġabar il-qbil proprju biex jippreserva l-forom safja ta' kliem il-poplu. Madankollu Għawdex de Soldanis kienu ħossu kemm xejn intellettwalment iżolat. Għaliex għax l-interessi tiegħu kif ukoll dawk tal-Awċin ma kinux kompatibbli. F'liema sens, filwaqt li l-preokkupazzjoni ewlenija tiegħu kienet il-dumijiet, l-istorja kif ukoll il-sim Malti, dawk tal-Awċin kienu l-kaċċa u l-bidja għalhekk ma kinux jaqblu daqstant. Biex jitaffi daqsxejn dan l-iżolament, de Soldanis allura kien jirrikorri għal diversi mezzi. L-ewwel qabel kollox kien jintefa' bruħu b'ġismu fuq il-kodba, fil-fatt id-dar kellu librerija li kienet mimlija kodba, kellu ħaġ kbira l-erf u seta' jaqtaw bis permess tal-qari. Fil-fatt ta' spiss jgħidilna kien jiddispjaċih li ma kienx isib dejjem il-kodba li kellu bżonn għax mingħajrhom kienu ħossu li qiegħed jimxi fid-dlam. L-arfin tiegħu però kien jieħu gost ukoll jaqsmu mal-oħrajn u fil-fatt il-librerija ma kienx biss l-użu personali, kien isellef kodba l-istudjużi oħra u kienet isservi bħala post fejn jiltaqgħu il-letterati. Barra minn hekk kien jieħu gost ukoll il-qafdar u l-membri tal-kleru, studjużi barranin, kif ukoll kien iżżomm korrispondenza ma' studjużi barranin. Fittex ukoll jisieħ f'diversi akkademji Taljani u rimedju ieħor biex taffi l-esperjenza ta' eluq li kien ibati biha Għawdex kien iħobb isifer. Fil-fatt żar ħafna mibli Taljani kif ukoll ma kienx jitlef okkażjoni biex idur il-biblioteki ta' barra. Bekk nistgħu ngħidu li permezz tal-kodba tas-sem tiegħu fl-akkademji, permezz tas-safar u l-korrispondenza, de Soldanis seta' jżomm li huwa aġġornat mal-kurrenti kontemporanji Ewropej ma' speċjali dawk Taljani.